nilqaw daw kollha li qed iżegwuna fuq YouTube. Nilqawkom, qablu l-Bibja fidejkom magħna u iċċenna u ġewwa għall-kelma tal-mulej. Halleluja, fil-kelma fl-ispirtu m'hemmx distanza u għalhekk inti li qed issegwi fuq dan il-messaġġ mill-YouTube, il-mulej jista' jmissek hemm fejn inti daqskemm jista' jmissek hawn. Halleluja, però kulħadd jgħid wara din hija l-kelma talla, hija kelma qaddisa, hija kelma ħajja, hija kelma eterna. Abba missier, din il-kelma ħarġet minn fommok bil-mħabba u l-passjoni tiegħek mulej. Nos il-kelma tiegħek u għalhekk mulej itmani u trasformani bil-kelma qaddisa tiegħek. Fejjaqni, kabbarni u grazzi Ġesu li qed tippreparani għal promozzjoni li inti għandek għalija. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fi ktieb ta' Ġagbu kapitlu 1. Illum ħanitkellem fuq suġġett, fuq l-unur. Fuq l-unur. Però ħanitkellem fuq suġġett li jien personali qatt ma smajt pritka fuqha. U fittixt fuq il-YouTube fuqha u ma sibx, issa mhux qed ngħidlek li ma hemmx, però ma sibx. Biex nara x'inhuwa x'il-mulej forsi jkun qed jgħid minn għaddej oħra tiegħu. Din il-ġimgħa, peress li l-mulej qed ikellimni bħalissa ħafna fuq l-unur, kemm minnkom kemm ilkom li smajtu l-messaġġi fuq l-unur qed taraw l-affarijiet differenti. Dil-ġimgħa kemm ilu? Xi 5 ijiem waqt li qed insuq nisma' l-Ispirtu tal-mulej jgħid li fl-Ispirtu dal-kliem. Anything good is always initiated in heaven. Every good thing is always first initiated in heaven. Kull ħaġa tajba, l-ewwel u qabel kollox tara l-bidu tagħha fis-sema. L-art il-mulej, id-dinja jrida li tkun il-mera tas-sema. Għalhekk Ġesu jgħidlek tiġi saltnatek u jkun dak li trid int fuq din l-art hekk kif l-affarijiet qegħdin fis-smawi. L-unur mhuwiex xi ħaġa tal-art, l-unur huwa xi ħaġa tas-sema irrilisjata fuq l-art. Qed tifhmuha di? Kulħadd jgħidha di. Honor is something of heaven, is initiated and has its initiation in heaven, in the spirit and in the supernatural. L-unur hija xi ħaġa li ġejja mis-sema. L-inizjal tagħha, il-bidu tagħha, kellha l-ewwel bidu tagħha fis-sema u tiġi rilisjata fuq l-art. U hija spiritwali u hija soprannaturali. Amen, taqbdu għadi jaħwa? Mela awtomatikament meta inti qed titgħallem timxi fl-unur, topera fl-unur, diġà qed tippożizzjona lilek innifsek biex tirċievi s-sopranatural u tattiva s-sopranatural fil-ħajja tiegħek. When you are operating in honor, you are positioning yourself to activate the supernatural in your life. That's a powerful concept. I can say, we're closed, go home and chew. It's the truth. Amen? Hallelujah. Isimawa. U meta smaj dak il-xi ħaġa fl-ispirtu tiegħi jitlu mulej di qiegħda x'imkien fil-Bibja u mal-ewwel tala li James wieħed. Ġagbu wieħed. Ġagbu wieħed morru wieħed. Hallelujah. Ġagbu wieħed xtajt. Vers 17. Ħafna minna żmajnija dil-skrittura. Hallelujah. 16. Mela, vers 16, ħanibda naqra vers 16. Għati tqarqux, għaziz aħwa
kull ħaġa tajba vers 16 li tingħata u kull ħaġa tajba, kull ħaġa tajba. U kull don perfett jiġi mis-sema. Jinżel minant il-missier il-għajn tad-dawl li fih ma hemm ebda tibdil u anqas del ta' didwir. L-unur hija xi ħaġa tajba. L-unur hija xi ħaġa li ġejja l-inizjal tagħha mis-sema. U għalhekk l-Ispirtu tal-Mulej poġġi li dak il-frażi u qed nirrilisja u qed nixxerja magħkom illejla. Morru fil-ktieb ta' Efesin 6. Taf kemm hemm affarijiet fuq l-unur fil-Bibja aħwa? Taf kemm hemm affarijiet fil-Bibja fuq l-unur? Kemm hawn minnkom temnu li inti tista' topera fil-fidi imma fl-istess ħin topera f'diżunur? You can't. Ħanejda bl-Ingliż. You can't operate in faith and walk in dishonor. Do you understand? Il-fatt li inti topera fl-unur, bl-Ingliż, bil-Malti ngħidulu il-ġieħ, kollu tagħti ġieħ, timxi fil-ġieħ, tiġà lilek itik konfidenza quddiem Alla biex topera bil-fidi. Honor automatically gives you confidence to walk by faith. You cannot have faith before God if you are dishonorable. Ma jistax inti kollok fidi quddiem Alla u inti tkun qed tgħix ħajja ta' diżunur. Qed tifhmu aħwa? U għalhekk jekk Alla jrid il-ġimgħa dan il-weekend dan il-messaġġ qed inħallihom kull nhar ta' erba' ma dan il-weekend dan il-messaġġ soprannaturali fuq hekk. Imma rrid inħalli ħal dan il-weekend titilfux il-weekend li ġej. Għax rrid nitkellem fuq hekk fil-weekend li ġej. U għalhekk għalis il-Mulej dal-aħħar qalli tkellem fl-Ispirtu tiegħi qalli poġġieli fuq qalbi biex nitkellem fuq l-unur. Għax il-Mulej huwa saltna sultan u għandu saltna. U l-inna tekabbarna f'saltna. Qed tifhmu aħwa? Ma tistax tara saltna jew familja reali u ma tassoċjax mal-ewwel magħha l-unur. You can't look at a royalty, a royal family, and automatically, immediately associate honor with it. Do you understand? Hallelujah. Efesin kapitlu 6. Skrittura li ħafna minna nafuha. Issa, apparti minn hekk din il-kelma Efesin kapitlu 6 fil-kunċett tagħha huwa meħuda mit-Testament il-Qadim. Huwa meħuda mit-Testament il-Qadim. Efesin 6. Intom tfal. Naqrawha flimkien. Intom tfal, isimgħu mill-ġenituri tagħkom fil-Mulej. Ħa nirrepeti daqsxejn lil nnifsi, aħna għandna ġenituri naturali kulħadd bil-fors, kieku m'intixew. Sewwa, però wkoll fil-ġisem ta' Kristu għandek ġenituri spiritwali. Sewwa, Pawlu jgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 4 vers 14 li intom sirtu uliedi għax jiena wellidtkom fi Kristu. Sewwa, għandkom ħafna għalliema imma missier għandkom biss wieħed. Dan il-weekend jien qedtilkom peress tkellimna fuq il-misserijiet, jekk inti trid topera b'mod healthy, ma tistax topera b'mod healthy mingħajr ma jkollok relazzjoni healthy mhux biss ta' magħna tal-missier tas-sema imma wkoll ma' missierek spiritwali ta' din l-art. Ma tistax tgħid jiena qed ngħix tajjeb ta' quddiem il-Mulej u mbagħad tiddożonora lilhom il-missierek. You can't. It's impossible, will not exist. You will not function. Kapix aħwa? Ma tistax. Issa xi ħaġa interessanti, aħna ħafna drabi naħsbu li l-unur nagħtuh lil min aħna naħsbu jisħoqlu. Kieku ma tagħtih lil ħadd. Tafajna xi? Mhux għax ħadd ma jisħoqlu per se, imma x'il-mument li xi ħadd jagħmel żball f'għajnejk daqshekk inti toħodlu dak il-milla li qed tagħtih għax hekk ħaqqu.
L-onur ma tagħtihx għax xi ħadd ħaqqu. L-onur tagħtih għax hija parti mill-currency tas-saltna talla u s-saltna talla topera bl-onur. Ħantikom eżempju oħra. Jiena missier spirituali fil-ġisem ta' Kristu, ovvjament ben ukoll. Bħalma jkamel darba jgħidilkom nerġa' nsemmilkom. Jien għandi missier spirituali Bishop Tom Brown, għedtilkom li kull sena jiġi jarani. Jara li mhux ilku. Siġerani, jonorani, jħobbni, jissapportjani, inkoraġġini, kull ġimma nitkellmu, sewwa. U jiena nonora lil dan ir-raġel li Alla li poġġieli bħala missier spirituali li kien hemmhekk fil-bidu għalija li inkoraġġini u ħeġġiġni. Għedtilkom kemm il-darba mhux għalkemm ninħu pjaċir nsemmiha imma r-realtà ma naqbilx kollox miegħu, imma mhux affarijiet maġġuri, nitkellmu affarijiet li huma sekondari u xi kultant ikunu ċoċċati, imma aqqas li kieku huwa missieri u nonorah. Bħalma li kieku missieri tal-art ma jfissirx li kien perfett, sewwa bħalma ħadd huwa perfett ma peress li huwa missieri xorta nonorah għax huwa missier. Għażek il-fatt li huwa missier, il-fatt li huwa missier. Nonorah. Ħafna mid-drabi meta aħna nitilfu jew ma nibqgħux nimxu fl-onur naw il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb ta' Romani kapitlu 13 vers 7 tgħidlek onora lil kull bniedem. Issa mhux kulħadd tonorah l-istess, hemm livelli ta' kif turi l-onur tiegħek, imma dejjem tittonora għax il-fatt li jiena u inti magħmulin u maħluqin fi ġbijat Alla tittonorah li kliku, tonorah. Mhux tadorah jew tadorah, tonora. Għal dawk li missijajtu l-lezzjoni ta' qabel xi tfisser tonora li inti turi tpoġġi valur għoli fuq dak li jkun. Issa meta inti tiftakar li jiena u inti aħna mixtrija bid-dem ta' Kristu, inti għandek valur għoli. Amen, allura jiena lilek nonorak għax inti ma jfissirx li bil-fors naqbel miegħek f'kollox, imma x'inti jiben Alla, inti mixtri bid-dem qaddis ta' Kristu, inti għandek valur għoli. Il-fatt li inti maħluq fi ġbija Alla, inti għandek valur għoli. Dak il-fatt biss issa tista' tkun balalu jew balala, imma l-fatt li inti maħluq fi ġbija Alla, inti għandi jiena nonorak. Full stop. That's it. No argument about that. Ġifieri anke jekk jiena nħoss li inti ma ħaqekx l-onur tiegħi, Alla xorta jgħid li jrid nonorak xorta waħda. Qed tifhmu? Halleluja. Ħantikom eżempju, mela xi sentej ilu sentej forsi? Ilu xi sentej. Le, għażilu sentej xi sena naħseb. Kien hemm żewġ aħwa, il-mulej birikom, inħobbhom, imma nemmen sal-lum il-ġurnata li qed jiżbaljaw, ma jimpurtax sebgħu biżejjed. U bħalma tafu dan il-proxmu Aziz għal-mulej, Aziz għalija wkoll. Wara sena fil-mulej fettillu li jibda knisja. U taflu fil-Bibja l-affarijiet ma jagħmlu xejn, ma jsiru xejn. Meta aħna tkellimna u jiena ċċallenġajtu bħala missier fil-mulej, għalli I love you pastor. Għatlu I don't doubt it. Għatlu but you dishonored me. Għatlu it's not love that you don't understand, it's honor. Mhuwiex li mħabba li ma femx, l-unur. Għatlu inti tagħmel jiena bħala wliedi fil-mulej, kull missier ġenwin, kulħadd jifraħ jala l-wliedu jipprosperaw, jikbru fil-ġid u jagħmlu affarijiet kbar għall-mulej. Praise God. Kienet Hagin li ta' ħafna ħajja lil ħafna l-wlied li ġie fuq dan il-pulptu. Halleluja, illum għandu wlied madwar id-dinja li għamlu doppju, triplu, kwadruplu, ħames blu kollha aktar minnu. Qed tifhmu x'inha ngħidlek? Imma jonara. U jifraħ li għamlu hekk, praise God. Infatti believe it or not, jekk inti topera bħala wilt, inti bil-fors by default ħad tagħmel iktar minn missierek. Thank you brother, anka Kristu qal. Jekk intom temnu fija, u temnu fija mhux għax just ngħid jiena I have just an intellectual assent, ġest jgħidilna dak li għamiltina intom tagħmluhu anke iktar. Intom bħala ulied ta' reverovla. Jekk intom tonoraw il-Alla u tonoraw lil dan il-bniedem, mhux qed nisforzakom, dak affarijiet tagħkom issek taqbad ir-revelazzjoni tgawdi int, jekk le tgawdi int. Meta inti tonor missier spirituali, inti ħad tagħmel id-doppju ta' missier spirituali żgur.
u missierek spirituali ħajfraħ li inti tagħmel doppju. Amen? Halleluja. Imma dik kienet eżempju kif bdejt ngħid imma jħassra. Ħafna żelu qed jgħidu li jħobbu lil Alla u ma niddubitax jħobbu lil Alla. Imma mhux qed jonoraw lil Alla. Kif tista' tonora lil Alla u tonora l-missierek spirituali meta x-xogħol li inti stajt tagħmiltu hemm qed tagħmlu x'imkien ieħor. U biżgur turi li l-Malta u għawdex kemm qed timxi f'diżnur meta tagħmel konferenza tmur issejħilek Holy Spirit Conference ukoll. That is the epitome of dishonor. Kapix qed ngħidlek ġab konviżjoni. X'inhi l-problema? You may love God. Qabel tħobb l-Alla. Imma m'għandekx ħiel sa xi tfisser kif topera f'unur. Allura qed iġġib diżunur l-Alla, diżunur il-missierek spirituali, diżunur il-ġisem ta' Kristu. But I love Jesus. Qed tifhmu aħwa? Hallelujah. Anyway. Palma għal Kenneth Hagin stess. Għal għandu nies, meta morna sqalija, għal għandu nies li kienu miegħu għal rusma ta' snin. U għandhom policy bbażata fuq integrità, ġifieri jekk inti ħadd titlaq mir-rejma u tiftaħ knisja mhux down the road tiftaħ knisja. Min għamel hekk taf x'għamel? He dishonored God and he dishonored the Father who raised you. Mill-postijiet kollha tad-dinja wara l-kontinent mur tiftaħ knisja wara l-kontinent 16 sena. Biex in-nies kollha li inti tajtek u fdajtlek biex inti apposta wara ma mhux taħseb li mhux ngħidilhom jiġu. Kapix? Diżonurak. Dak huwa diżonur għal-ġisem ta' Kristu. Amen. U tngħidilkom il-ministeri li fetħu hekk kollha huma ox. Ma tistax tikber. Ma jistax Alla jbierkek, ma jistax. Jiena jemmel li Alla mhux ħajbierkek lilek. Ma jistax. Tista' ssum, tista' titlob rasek l-isfel u saqek il-fuq. Xorta minn tixħal Alla mhux ħajbierkek. Għax Alla ma jistax imur kontra l-prinċipji tas-saltna tiegħu u waħda minnu hija l-unur. Halleluja. Efesin kapitlu 6 vers 1. Intom it-tfal issimgħu mill-ġenituri tagħkom fil-mulej. Mela tista' tfisser żewġ affarijiet. Intom bħala Kristjani onoraw il-missierek u l-ommok. Però wkoll qed jgħid onoraw il-ġenituri fil-mulej, ġifieri għandkom ġenituri fil-mulej, onorawhom. Onorhom. Alleluja. Għax dan huwa sewwa weġġaħ jew onora lill-missierek u lill-ommok. Dan hu l-ewwel kmandament. Bweda. Sabiex ikollok ir-risq. X'tagħmel mela jekk tonora lill-ommok u l-missierek? Sew jekk tonora lill-ommok u l-missierek tal-art u jekk tonora lill-ommok u l-missierek fil-mulej fas-saltna, x'ikollok inti? Ir-risq. Kemm hawn Kristjani ħasra. Jaħdmu u ma jistgħux jaraw frott. Għaliex? Għax kontinwament jiddiżonoraw il-omm u missierhom. Għedtilkom testimonjanza, tiftakar il-ġimgħa l-oħra għedtilkom fejn għamil jiftakar il-testimonjanza tal-ġimgħa l-oħra. Fejn kien hemm mara, it-tifla tagħha, kopja insomma, kien hemm kopja, u t-tifla tagħhom marda serja, u l-tobba qalu la di ħatmut, mill-marda din marda qalu ħatmut. Qablu din l-iskrittura fejn tajt ekkara, u li tfal, jekk intom tonoraw il-omokom il-missierkom, ikolkom ir-risq u jkollkom omor twil fuq din l-art. U meta mit-tobba di għalula lil din il-mara, lil din l-om, għalula t-tifla tiegħek ħatmut żgħira, qabdek din l-iskrittura għalklu mula jinti wet li jekk it-tfal jonoraw il-lom u missierhom, it-tfal kollhom ħajja twila mela t-tifla tiegħek mhux ħatmut fissem Ġesu Kristu. U għex tu fiqet. Għax hemm weda. Hemm weda. Onora l-lom u missierek u dik hija waħda mill-wediet. Ikollok ir-risq. U jkollok ħajja twila fuq din l-art. U mhux biss timla l-ispazju, imma jkollok ħajja mimlija frott fuq din l-art. Frott ta' ġie. Amen? Halleluja. Ħammurru illum, ħammurru fi ktib ta' Genesi. Dan semmejtu ftit dan il-weekend. Genesi kapitlu 9.
U grazzi Ġesu tal-Ispiritu Santu, grazzi tal-revelazzjoni. Għalhekk jiena adamantly kontra mod assolut meta jattakkaw nies tal-Alla. Għaliex? Għax inkun qed niddożonora dak il-persuna, inkun qed niddożonora li l-Alla sejjaħlu. Unkun qed nagħmel lili nnifsi fuq jew fuqha. Meta Alla l-Bibja jgħidlek Alla imħallef u jadem u biss il-ġudizzju huwa fideh. Issa meta titkellmu fuq b'wiċċ jiena nista' ngħidlek isbajna ma naqbilx fuq di u jekk għandix raġuni jew dik xogħol bejnietna. Imma meta jiena pubblikament nipprova niddiżonora pastor jew ministru tal-Vanġelu, inti taħseb li jiena ħanġib il-barka tal-Alla fuq u r-risq. Skużawna ħanidilkom. Biex Alla jbierek lilek li tkun qed tagħmel għalhekk, żgur jkun Alla tilifa. U nista' nissigurakom għadu ma televix. Għax mhux ħajmur kontra l-prinċipji tas-saltna tiegħu stess. Amen aħwa? Halleluja. Mela, ħanibdew naqraw f'dan il-passaġġ interessanti. Ġenesis 9. U Alla birek lil Noa da wara d-dilluvju, wara li Alla wedhom, għamel id-dilluvju, niżlu mill-arka, niżlu l-annimali kollha mill-arka, Alla għamel patt, sinjal ta' patt li għadna sa naraw sal-lum il-ġurnata, il-rainbow, il-qaws Alla, infatti jgħidulu qaws ta' Alla. Qaws Alla. Umbat il-mulej berikom u qal, u Alla birek lil Noe u lil ulidu. U qalilhom, mela lil min birek Alla? Lil Noa u lil ulidu għamlu l-underline dik. ħassibu interessanti minn ftit ieħor. Alla birek lil Noa u lil ulidu. U qalilhom, nislu u oktru u mlew l-art, l-istess barka li Alla qal l-Adam u Eva. Qed jerġa' jibda l-kreazzjoni mill-ġdid. U jkun il-biża' tagħkom fuq kull ħlieqa ħajja fuq l-art u fuq it-tajr kollu tal-ajru. U fuq kull ma jitkaxkar fl-art u fuq il-ħut kollu tal-baħar. U jitredu qudiemkom. Fidejkom nerfaħhom. Kull ma hu ħaj u jitħarrek fl-art ikun ikel għalikom u wkoll il-ħaxix aħdar kollox nagħtikom. Imma il-laħam bid-demm ġo fih li hu ħajtu la tikluħx. U jien nitlob mela. U jien nitlob kont ta' demkom li u ħajjitkom nitolbu minant kull bima, minant kull bniedem, minant kull wieħed nitħallas tal-ħajja ta' bniedem ieħor bħalu. Ħanidkom parantasi. Meta bniedem joqtol persuna, id-dnub tiegħu quddiem Alla jekk jindem u jdun lej Kristu jinħafillu. Imma il-konsegwenza tiegħu tibqa' tiġri wara ħajtu kollha. Għax id-dem li jkun xerred dik il-persuna innoċenti tibqa' sejjaħ mill-art għal vendetta. Għal dawk li f'Malta imorru f'Bib il-Belt u jagħmlu l-kartelluni favur la bord, taf x'qed jgħidu li jridu saħħta fuqhom u fuq uliedhom. Dak xi darba qed nagħmilkom lezzjoni fuqha, dak jgħidulu id-dnub tal-inikwità. Id-dnub tal-inikwità. That goes right into your bloodline. Bħalma u ħafna Kristjani mwildin mill-ġdid imma dom isofru sarlu mill-ġurnata il-dnub tal-inikwità ta' missierhom jew tommhom jew ta' xi ħadd ieħor. Huma salvati iva, imma ħajjithom hawnhekk tkun diffiċli sakemm ma jiġux meħlusa minnha. U titkissirha dik titkissirha u b'revelazzjoni tal-Ispiritu Santu jindikalek x'inhi. Ħafna mill-Kristjana qas jafuhom dawn l-affarijiet.
Mela, kull min ixerred dem ta' bniedem, minn bniedem ieħor jixxerred demmu. Għas kont ixbija tiegħu ħalaq lil bniedem Alla. Ara kemm joħodha serja di Alla. Li intom nislu u oktru, u intom nislu oktru. Xterdu mal-art u oktru fuqha. Niżilkom warajkom. Ma kull ħliqa ħajja li hemm magħkom, ma tjuru mal-bnedmin, ma kull bima selvaġġa li hemm magħkom u mal-bejjem kollha li ħarġu magħkom mal-arka. Jien nagħmel il-patt tiegħi magħkom u għat-tiżjed ma jinqered ebda laħħam ħaj bl-ilmijiet ta' diluvju. Just nota parentesi. Ġili jgħidu li passer ma Alla ma qalx li qatt ma ħajerġa' jaqred id-dinja. Le, Alla qatt ma ħajerġa' jaqred id-dinja bl-ilma. Darb'oħra ħajoqredha għax ħajamilha forn, għax ħajaħredha bin-nar. Le, Alla ma qalx mhux qatt nerġa' naqred id-dinja, Alla qal qatt mu ħanerġa' naqred id-dinja bl-ilma. Imma f'Pietru dejlek li Alla jrid mhux jaqrida li jiddiżendigra u ma teqpax ta' imma jaħraqa jippurifika u terġa' titweled minn ġdid id-dinja. Mbagħad tiġi sema ġdida u war ġdida. Mela, l-ilmijiet ta' diluvju u qatt iżjed ma jkun hemm diluvju biex iħarbat l-art. U żied jgħid Alla, dan ikun is-sinjal tal-patt li jien qiegħed nagħmel bejni u bejnkom u bejn kull ħliqa ħajja li hemm magħkom għal ġenerazzjonijiet kollha għal dejjem. Inqiegħed il-qaws tiegħi fuq isħab, il-qaws Alla, li jkun sinjal tal-patt bejni u bejn l-art, meta niġma' isħab fuq l-art u jfeġġ il-qaws Alla fi sħab, jiena niftakar fil-patt bejni u bejnkom. U bejn kull ruħ ħajja f'kull laħam u ma jkunx hemm iżjed l-ilma tad-diluvju biex jeqred kull laħam ħajj. U meta l-qaws Alla tfeġġ fi sħab jien inħares lejha u niftakar fil-patt għal dejjem bejn Alla u bejn kull ħliqa ħajja fost il-laħam li hemm fuq l-art. U Alla qal Noè, dan hu s-sinjal tal-patt li jiena għamilt bejni u bejn kull laħam li hemm fuq l-art. U wilid Noè li ħarġu mill-arka kienu Sem, Ham, m'għandux xaqsam xejn mal-Perżu dan, u Ġafet. Halleluja. U Ham kien missier Kanan. Dawn in-nies, dawn it-tlieta kienu wlied Noè u minn dawn in-tliet l-art kollha. Isimgħu mela Ham kellu iben u Ham ibnu kien jismu Kanan. Dik hija l-art ukoll minn fejn Abraham fl-aħħar mill-aħħar ġie msejjaħ minn Alla, l-art ta' Kanan. Okay. Issa ħanibdew minn vers 18. 20. Noè beda jagħmilha ta' bidwi u ħawwel u siker. Noè siker. Issa, biex inkom tkunu tafu, għal Noè ma kienx jaf xi tfisser il-kunċett li tisker. Għax qatt qabel ma kien hemm xi ħadd li siker. Sewwa, jien kienet ċaġa ġdida, immaġina inti jien naf mort x'imkien maħbib, forsi mort tikla, u xħad għallek jien naf provaħ da drink, u ħadek, qaqqas int. U inta ma provajċ tieħdu biex tisker, imma kienet ċaġa ġdida u ovvjament nispera la skirt issa għad ma taġa tagħmlu għax inti ma tistax tisker fl-ewwel fil-Ktieb ta' Efesin kapitlu 5 vers 17 tgħidlek tkunux fis-sakra bl-imbit. Jekk tisker tista' tisker jekk ilmu għalhekk imma tisker bl-Ispirtu Santu biss. Hemmhekk qed jgħidlek ixrob kemm tifla. Halleluja. Għaw xi ħadd jisker bl-Ispirtu Santu lejla, halleluja. Mela don't drink and drive, okay? Halleluja. Okay, ix-xorb u xorab l-imbit u siker
unkixef f'nofs l-arix tiegħu. Isimgħuni aħwa, għamlu underline il-kelma inkixef. Jiġifieri ħwejġu itneħħewlu, ma nafx kif itneħħewlu, sewwa, imma inkixef minn ħwejjeġ u ġie arwien. Dak tfisser ġie arwien. U Ħam, missier Kanan, ra l-era, mela wieħed mun uliet Noa, Ħam, ma nafx hekk il-ħanżir u Ħam għandhom x'jaqsmu flimkien, għax dak li għamel kien ta' ħanżir. Anyway, issa tkunu tafu għaliex. U Ħam, missier Kanan, ra lil-missieru Arwien. Ra lil-missieru Arwien. ħana raħilkom bat niskribi għajja. Ra lil-missieru Arwien u mar jgħid l-żewġ ħutu li kienu barra. Ħam jista' jkun qed jiġi River of Love. U Sem u Ġafet qabdu l-mantar, grazzi Ġesu anka Sem u Ġafet jiġi River of Love. Eduħ fuq spallejhom it-tnejn il-mantar u marru warajnijiet u għattew l-era ta' missierhom. U billi wiċċhom kien iħares lura marawx l-era ta' missierhom. U meta Noè stembaħ mis-sakra tiegħu sar jaf x'kien għamillu ibnu żgħir u qal misħut Kanan. X'inhi? Misħut Kanan. Mhux Ħam raħ x'għandu x'jasam Kanan. Għaddej fost il-qaddejja ikun taħutu. Imbirek il-mulej Alla ta' Sem u jkun Kanan il-qaddej tiegħu. Iwassa Alla lil Ġafet u jammer x'qed jitkellem hawn fuq il-barka tal-ġid u s-saħħta li ġiet fuq Ħam u uliedu, imma fuq uliedu propja, sa tkunu tafu. U jammar dan fl-rejjex ta' Sem u Kanan ikun il-qaddej tiegħu. U Noè għax 350 sena oħra wara d-diluvju. U għomor Noè laħaq id-950 sena u mbagħad miet. Ġifieri kważi ta' 1000 sena. Għal dawk li forsi għadkom ġedda fil-fidi dejdu kif jista' jkun possibbli għax daqshekk da. Qabel id-diluvju u sa wara ftit id-diluvju in-nies kienu jgħixu ħafna. Ftakar li jiena u inti maħluqa biex ma nmutu qatt actually. Il-mewt mhijiex fil-pjan talla oriġinali. Imma qabel id-diluvju u ftit wara d-diluvju u hemm ukoll spjegazzjoni xjentifika għalija dik. Id-dinja qabel id-diluvju u sa ftit wara d-diluvju, id-dinja kienet qisha ġo globu, qisha ġo greenhouse. Qisha ġo greenhouse id-dinja kienet. Ma meta sar id-diluvju tqalleb kollox anke l-arja s-sewwiet itqalbu. X'Bibja tgħidlek li intom nfetħu l-bjar tal-art u niset u anke niset mis-sema. Kienet tal-biża da ġifieri mhux naqra l-majek bħalma jkollna Malta u kulħadd jidħol ġuddar. Għasewwa tal-biża. Imma kollox ħallat. Imma sakemm da sar, il-dinja li kien għadu kien ħalaqa Alla ftit snin qabel, kienet qisha ġo canopy, ġo greenhouse. Għalhekk in-nies kienu jgħixu ħafna. Amen? Anyway, that's just for your information. Hallelujah. U anka xjentifikament hija approvata apparti minn hekk. Però ħammur daqsxejn lura. Hawnhekk intom s'issa tindunaw li hawn każ ta' diżonur u ta' onur. Illum il-ġurnata xi tfisser din għalina aħna bħala kredenti tat testament ġdid, ta' taħt patt ġdid. Number 1, innota li Alla ma qalx ikun misħud Ħam. Għaliex ma kienx misħud Ħam? Għax f'Ġenesi kapitlu 9 vers 1 Alla qal iberek il-Noa u lill-uliedu. Allura ma setax jisħed dak li Alla berek. Xi tgħid l-Iskrittura fejn id-dnubiet tal-missirijiet jiġu fuq l-ulej. Ħanejlek ħaġa ħabib.
Issa naf li hawn min jargumentali li imma f'Eżekjel ma tgħidlekx pastor li kulħadd trid ibatti għal dunubietu. U veru hekk tgħidlek, imma hemm ċertu affarijiet li inti tiftaħ il-bib għalihom u tridu ma tridix u li ħajbatu għalihom. Ma nitkellmux teoriji bħalissa, nitkellmu prattika. Kemm hawn nies itkellim fuqhom il-ġimgħa l-oħra, dal-weekend, li missirijiet il-missier sawwat il-lom, illum it-tifel tiegħu isawwat il-martu. Il-papa kien sakranat, illum it-tifel tiegħu huwa sakranat. Il-papa kien maqbud fil-pornografija, u llum il-ġurnata volja nidem u sar intwilet ġdid u jiġri f'raflaf. Dan maqbud f'xibka ta' pornografija. X'in il-problema? We need to talk about it. It's called the sin of iniquity. Hemm ċertu mhux nitkellem għas-salvazzjoni tiegħek, ovvjament jekk ma tindimx inti tista' ma jkollok l-ebda sin tal-inikwità u xorta tintilef. Imma hemm daw affarijiet, isimgħuni, l-unur għal tant kien importanti li kien hemm fil-Bibja fejn Alla qatilhom. Tgħidli imma llum m'għandix jagħmel hekk. U jekk jkun qatlek Alla kif ħadd tkun gaf li Alla qatlek? Fuq iċ-ċertifikat tal-mewt jgħid taf xejdu waqfitlu qalbu. Tansit, mhux ħajdu ġiet Alla li tal-mulej u daħlet u. You have to understand spiritual connotations. Kif tkun taf li Alla qatlek? Titnejdilkom fejn Alla qatel fit-Testament ġdid? Aħwa. Alla qatel fit-Testament ġdid. Fl-Atti tal-Apostli taħt il-grazzja. Issa ħansemmilkom xi ħaġa, let me whet you a little bit of your appetite. Fil-Bibja jitkellem ħafna drabi fejn hemm l-unur tidher il-glorja. Però ħanejlek ħaġa, jekk tidher il-glorja qabel l-unur joqtlok Alla. Ara ħanpoġġi daqsxejn differenti. Jekk tidher il-glorja u ma jkunx hemm unur, int tmut fil-preżenza tal-glorja d'Alla. Għax l-unur u l-glorja fil-Bibja msemmija ħafna drabi fl-imkien. Alla ma joperax bil-glorja tiegħu fejn m'hemmx poplu jonora l-Alla u jonora dak li Alla qal lill poplu tiegħu li għandu jonora. Welcome to Christianity. Għalhekk qed ngħidilkom aħwa, morru għamlu studju tal-Bibja. Kemm il-darba tara l-glorja tal-Alla timmanifesta fejn Alla huwa onorat. Għaliex ċertu pajjiżi u ċertu postijiet, ċertu ministeri jaraw iktar mirakli, iktar qawwa tal-Alla għaliex? Għax in-nies mhux ħajjiġu l-ħamis jgħidu kemm ħajdu mill-pastor illum għax qabbeża mid-disa. Jew kemm ħandumu nkantaw illum. You know what you're doing right there? You are dishonoring God with your attitude. ħanejdlek kemm tonoraħ il-Alla inti. Kemm minnkom meta tmorru taraw xi film, it-talkies, jew teatru, jew taraw xi film id-dar. Toqgħodu tgergru għax ħajdum. U ħafna mill-films għandhom sadej. Dil-ġimgħa għandni kif rajt film ieħor, 3 sigħat. Ma tantx nisma' nies igergru meta jmorru jaraw xi film talkies. Apparti li jridu jmorru hemmhekk qabel għall-parking, jridu jmorru hemmhekk qabel biex jixtru tickets, u mbagħad jridu joħorġu wara, jimħabba l-queue, ħadd ma jgergi. Imma l-mument li nagħtuh naqra aktar il-mulej, nibdew naqbżu, nibdew nħokku, nibdew nsiru nervużi, u le mhux ħaniġi hawnhekk tidumu. Tiġix. M'għandekx qalbek għal Alla. Jiena rejju meta niġi jiena meta kont imur llum niġi hawnhekk bil-fors. Sa ċertu punt, sewwa. Imma meta jiena mmur x'imkien, irid inkun hemmhekk qabel kulħadd. Irid nitlaq wara kulħadd u rrid nilaq kull qatra ta' anointing li niżla mis-sema.
ċertu nies ma jilħqux l-iskop tal-Alla f'ħajthom għax m'hemmx ġuħ għal Alla u bl-attitudni tagħhom ma jonorawx lil Alla u qabel il-glorja jrid ikun hemm l-onur. U qabel l-onur jrid ikun hemm l-umiltà. Għax qabel l-onur hemm l-umiltà. Imma jekk inti tumilja ruħek, meta ngħid jiena umli, tfisser mulej għamel minni dak li trid int. Dak qed nkun umli. Mbagħad nibda nonorah il-mulej. Naqra l-kelma, nixxennaqa l-mulej, nixxennaqa l-kelma, nobdieħ. La naf x'għandi nagħmel, nagħmlu. No arguments, end of arguments. Do it. How do you honor God? By obeying. Nobody. Nonorah. U l-mulej wedna lil-min u jonora, jekk aħna nonoraw, Alla jsawwab il-glorja tiegħu fuq. Kif jista' jkun il-mulej fl-aħħar ta' żminijiet lejlek fil-ktieb ta' Ħosejja li d-dar tal-mulej tkun mimlija doppju bil-glorja tal-Alla? Taħseb li id-darja tad-dużunur jew id-dar tal-Alla n-nies qed iħarsu lejn għalox kif jispiċċa l-paset? Jew hija dar mimlija nies imxew, they're sitting at the edge of their seat. More. Wow, that's powerful. Oh, glory, hallelujah. Oh, shahara babassokoda. Yes, Lord, more, pastor. You're at Alla jara l-attitudni tiegħek ta. U inti jew tferħu, jew tniktu. U jekk tniktu, idela bye glory. Ħana ġew morru lura Ġenesi kapitlu 9. Trid tara l-glorja tal-Alla? Trid tara l-glorja tal-Alla. Ara minn dawn kollha tnej bisqal. Da huwa rappreżentattiv eżatt tal-attitudni ta' ħafna. Tgħidlu ma jiena mhux imdorri, all right, ħantijilkom dik il-biċċa. Mela, kemm hawn minnkom tridu taraw il-glorja tal-Alla. Idra, irrispondi, hawnhekk mhux show ta' naraw show kull nhar derba u nhar ta' sibt. Hawnhekk il-Knisja l-kol nipparteċipaw. Amen, gloria al mulej, praise the Lord, hallelujah. Bil-ġuħ. Amen. Mela isimgħuha. Number 1. Il-saħta ġiet għaliex is-saħna llum number 1 fil-ktieb ta' Levitiku tistgħu tmorru taqraw hemmhekk m'għandix ħin ma fil-ktieb ta' Levitikus hemm kapitlu sħiħ kapitlu 18 minn vers 6 sa 19 fejn tgħidlek li inti ma tistax tara l-era ta' missierek. Ma tistax tara l-era ta' ommok, ma tistax tara l-era ta' oħtok, jew tal-mara ta' missierek, jew so and so forth. Aħna f'Malta l-Liberia kara tant avvanzati u saħtana moderni, sa ftit ġimatilu kellna nies arwenin f'buġġibba jimxu mat-triqat bit-tfal qudiemhom kollha u kulħadd jifra bil-xar tal-gburija. Ħalli żgur minflok naraw il-glorja naraw il-korla tal-Alla u meta nara nies la nwarrab. Għax what you sowed is what you reaped. Għax li kieku aħna għandna nies li jmexxu dal-pajjiż li bl-istess entużjażmu li hemm mal-politika għandhom naqra qatra entużjażmu għal Alla li meta għalina fuq is-salib, halleluja kieku nibdew naraw din l-art verament imtela bil-glorja tal-mulej. Daw l-affarijiet iġibu f'pajjiżna u f'kull pajjiż tniġġis diaboliku ta' tniġġis diaboliku, mhux ċajta ta' mhux I'm not ċajti u mhux nessaġġerhom qed ngħidlek letteralment tniġġis diaboliku. Jiġifieri jistiednu d-demonji fil-persuna u f'dik il-lokalità. Mela, 1 is-saħta li ġiet
ħanirgħu meta l-Bibja tgħidlek ħam ra l-missieru Arwin. Mhux bħal meta ngħidlek jiena għalkemm evita. Jien naf forsi tħadd fuq it-toilet fuq missierek jew u laqt mal-ewwel ta'. L-indikazzjoni tal-Bibja li tgħid hija li dara l-missieru Arwin għad ħares, kompla jħares u hemm min jgħid teologi fuq għadi jgħidu li daw is probabbli anka żuffjetta bih, iż-żuffjetta f'missieru. Però biex jkompli jaxxaqa la bubu kif jgħidu bil-Malti, mhux żamma għalih, għalina jaqwa, taf xi smajtu? Li jien naf. L-missieri kien Arwin u għad inħares lejh u taf kemm kien jidher taċċajt u ħalas ngħidlek x'rajt u barra. U rranġaħ, għax il-Bibja tgħidlek ġab saħħta fuq familtu li baqa' tal-ġenerazzjonijiet sħaħ. Taf hemm xejn ma bdiet dik? Għax ma norax lill-missieru. Issa, ejn nagħmlu mod ġenwinament. Intom tafu, issa milli spjegajna li Nawa ma kienx jaf xi tfisser tisker u siker. U qatt ma nerġgħu naraw fil-Bibja li ġerba sikerda, ġifieri tal mill-lezzjoni tiegħu. Sewwa, imma nara li ejn nagħmlu mod żbalja da. U da minflok iblu għattieħ l-fetħu biex iġiblu d-diżinur pubbliku. Alla lil-Noa iġġudikaħ. Alla lil-ħam u lil-ulidu ġudika. ħantikom twissija bimħabba bħal ma tgħid fl-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 4 u 5. Meta inti tara ministru tal-Alla, ħuk fi Kristu, oħtok fi Kristu, oħtok jew ommok anka tal-art. U inti tagħmel aġili tiddiżonorhom u tipprova tikxifhom u tipprova tikxef l-era tagħhom, ħalli niggarantilek illum b'awtorità tal-kelma qaddisa tal-Alla f'isem Ġesu Kristu int tiġi ġib saħta fuq ħajtek. U tmur erra mhux ħadkun biżejjed. Tgħid li sorry mhux ħadkun biżejjed għax issa rrix frextu. Għejdlek kif ħaġġiba lura dik. Mercy, Lord. Yes, mercy, Lord. Għax għandna ħafna Kristjani madwar id-dinja ta' mhux Malta biss li jridu jagħmlu Alla, għas Alla ma jikxef ċertu affarijiet. Number one, Alla qatt ma jipprova jkissrek lilek. Alla ma jagħmel xejn lilek biex ikissrek, ġieli notajt. Taf kemm naf nies Alla d-dilja ma' nies li kienu kriminali u nies li għamlu l-ħmieġ u għamlu mhux kombinazzjoni u għax għamlu xi żball għax ma kienux jafu x'jagħmlu. Imma għamlu ħmieġ u għamlu l-ħażen u Alla tom iċ-ċans u ħafrilhom. Għodu attenti. Italmu u għalmu. Halleluja. L-era kienet dnub qudiem Alla. Li inti tkun Arwin pubblikament kienet dnub qudiem Alla. Dik biss diġà kienet saħta wieħda. Imma Noa ma kienx qed jipprova jagħmilha b'sens għax bħalma diġà ftemna u qed kellimna. Issa ġewda interessanti, il-Bibja titkellem fuq l-era, kontu tafu di? Il-Bibja tgħidlek x'tgħidlek fi ktieb ta' Ġenesi meta Adam u Eva dimbu x'tgħidlek. U t-tnejluma kienu Arwenin. Interessanti. U għalax għallhom, what a bod. Għallhom, Alla għattilhom l-era. Alla, smajta di? Issa Adam u Eva għamlu l-ikbar dnub fid-dinja. Fl-istorja tal-umanità l-ikbar dnub għamlu Adam u Eva. Għax li nawlilek poġġewna għal friska l-komplement ta' ħajtna. Imma Alla wkoll għattilhom l-era tagħhom. Gloria għal Ġesu. Aħna l-lum titkellmu
fuq id-dnub meta jkun hemm diżonur. Ħanirkom aħwa. Mingħajr tlaqliq. Meta inti tiddizonora lili l-pastor ta' River of Love, jew xi ħadd min li qed tara jew inti tiddizonora l-pastor tiegħek, inti taf x'qed tkun tagħmel qed tikkontribwixxi biex iġġib saħħa u ġudizzju tal-Alla fuq ħajtek. Jien Alla lili ma tanix option li nirrispetta lil nies tal-Alla. Ma tajlix option dik. Naqbel ma naqbilx, naqbel f'kollox jew ma naqbilx, jew ma naqbel f'xejn, jew jinnaf jew dandu stilu dan jew. Dejjem titonora, dejjem. Jekk tittimxi fil-grazzja tal-Alla. Dejjem titonora. Il-marti naqbel u ma naqbilx magħha, irid nonora. Il-żewġek taħseb jekkux balalu, taħseb jekk ħabax rasu matina, titonora xorta dejjem. Dak Alla ma milix option x'taħseb int. Alla huwa kmandament eternik, etern, li tittonora. U meta tonora, Alla tgħidlek ikun ta' ġid għalik. In-nota min iddezonora lil Noa, sa Noa fajnejhom żbalja. Imma x'għamel Alla? Il-kastig ġi fuq ulidu. Ġi fuq ulidu. Ma setax jiġi fuq immedjat minħabba li Alla kien diġà birku. Halleluja. Jilgħad nitkellmu fuq l-onur, hawnhekk qed naraw il-ġudizzju tal-Alla pronunċjat minħabba li kien hemm diżonur, disrispett u neżza. Isimgħuni. L-ar era mhix l-era tal-ħwejjeġ, hija meta tneżżel lil xi ħadd mill-onur. Kemm hawn minnkom jiena u inti ġieli pereżempju jien naf xi ħadd jgħid xi ħaġa u tgħid taf kif neżżajtni mill-awtorità tiegħi, jew taf kif neżżajtni mill-onur tiegħi. Ngħidilkom xi ħaġa? Meta jiena jiġi raġel tal-Alla, jew ħu, jiena peress li Alla lili jrid Alli biex nonorah, inti meta tonora dejjem tonora u daħluha fil-pedamenti tal-moħħ tagħkom ta' saltna, ma mhux tad-dinja jew ta' reliġjon. Meta tonora dejjem tonora bl-aħjar. Ma tistax tonora blar. Hello. Tidindik eżempju qalbi tiegħi. Ħalli nispellilkom għalikom. Mela, jekk jiena ħampoġġi pastor ġo hotel, all right, issa erħila, forget budget, insa flus għal-issa. Insa flus. Mela għanna wieħed fejn jaddi u għanna ieħor sabiħ. X'jonoraħ il-dak il-pastor ili? Issa, u jisaj li minn rajħ u l-edha tajjeb għalija jaddi. Praise God. Imma jiena nonoraħ laħjar. Jekk jiena għanna pastor, jew għanna brother, sawa u jiena rrit imbir kek rrit nieħdu kikla. Kull rispett lej McDonald's u l-Burger King. Minix ħanurik li noronak billi nieħdu il-McDonald's. Issa thank God għal-McDonald's. Imma ma nkux qed norik li qed nonorak. Nonorak jekk nieħdok xi restorant li inti taf li wis probably m'intix ħad affordi jaħdmur ta' spiss jew mhux li wis. Allora kif ħanonorak jiena billi jien antik l-aħjar. Tidnejlek kif Alla onorak lilek dak l-aħjar il-libru Ġesu Kristu. U għadna ftit tallimna fuq l-onur għax kull meta jissemma l-onur fil-Bibja arawhom dejjem taw l-qaddejja tal-Alla l-aħjar. Meta inti, hawnhekk ikonna pastors minn barra Malta, li l-biċċa kbira minnhom, 99% minnhom jiġu minn butom, sewwa l-iktar li għamilna nħallasnilhom xi trip il-hotel u xi kultant inżommu anke għandna. Sewwa, number one hekk għandu jkun, għax il-Bibja tgħidlek li l-ħaddiem is-soldat m'għandux imorru għall-gwerra u jħallas minn butu. Imma għaskiku, ġifieri hawnhekk meta aħna jiġu pastor Malta,
jiena ħanoħodhom jiklu, edem noħodhom jiklu. Issa di jista' jmorru jiklu. Ġili morna jiklu Turkish, kull rispett Turkish, li ma tantx huwa expensive. Sewa, imma noħodhom jiklu fejn naraw. Sa mhux għaddejlek li ħan bil-forsi li tfittex l-iktar expenses, għax hawn ristoranti tajbin li huma moderati. Il-kunċett huwa di, mhux li not inħares lej il-flus, inħares xi jonoraħ. Mhux inħares li, isminti tista' tmur ġo ristorant. Jittik 4 beżelli fl-art, fil-plattu jgħidlek 50 euro. U tgħidlek, inta t-noraħ ma jgħidlek jgħaddim il-ġuħ. Qed tifhem? Ġifieri, il-kunċett mhux li jiena nħares lej kemm da, il-kunċett huwa li dan ħajbierek lill-liben Alla, il-qaddejt Alla, il dan ħajbierek u ħajonoraħ. Sewwa, dak huwa l-kunċett ta' bniedem ta' saltna li dak li jagħmel biex jonora. Post għal Alla ma jmux post żdingat. Ftakar meta rajnija fil-ġimgħa l-oħra, meta fi ktib ta' xkien ta' Ħaggaj, għallhom intom qed tieħdu ħsieb djarkom, għallhom mbagħad imma t-tempju tiegħi ħallejtuh żdingat. U intom tridu l-glorja fih dan it-tempju. Hello. Tiftakruha dik il-biċċa? Inti hawnhekk nieħdu ħsiebu lil Alla, grazzi mulej, number 1 aħna għandna nkunu stewards tajba ta' dak li għandna f'dalna. Imma naraw l-Alla meta nofrulu l-aħjar. Nagħmlu dak li huwa sew. Jekk ħan ixtri par kameras, mhux biss jridu jkunu tajbin, jekk jista' jkun l-aħjar. Jekk nixtri siġġiet irid nixtri l-aħjar. Jekk ħan ixtri għaliex għax għas-saltna talla li jixraq l-aħjar. Amen. Alla jekk kapaċi jaffordja jipprovdi 10, Alla kapaċi jipprovdi 20. Imma Alla mhux għall-prezz qed iħares kemm tonoraħ. Għalhekk inti meta tġiblu d-deċ mal-Alla x'qed tarih? Li tonoraħ għax qed tpoġġih l-ewwel qabel kollox. You're giving him the best, not what's left over. Kapixa ħwa. Għalhekk dan huwa kollu prinċipju ta' onur. Halleluja. Aħna anka b'mod disrespecting ngħidu neżżajtni mid-dinjità tiegħi, neżżajtni mill-unur tiegħi. Amen? Ħantikom eżempju. Jekk jiena lilek, jekk jiena naf, nixtieq imbierkek u nixxilek libsa. Issa, mhux ħanħares l-ewwel, ħanħara kemm isfadi l-ewwel. Is-sinti għabli toġbok tal-20 euro u tal-100 euro ma toġbokx. Imma l-attitudni ta' onur mhux ngħid ta' ħantik ta' 20 u inti toġbok tal-100. Mhux bil-forsa għax tal-100 ħatoġbok darta, kemm intom ġieli rajtu xi ħaġa toġbok u tkun irħas. Ġifieri mhux il-kunċett għax inti qed tfittex bil-fors li tixtri l-iktar expensive, imma li inti tagħti dak li jkun, dak li kien kunti kieku ħatati lilek innifsek. Qed tifhmu ġifieri l-onur. Inti lill-Kristu x'tagħtih kieku? Ħatieħdu post tal-ħwejjeġ u tgħidlu ara daw qegħdin biss il-Jesus importatu kod daw għax jew nkella le tas-Santa Infanzja, tas-second hand. Pastor inti insomma Jesus inti wara kollox mhux ġar tistella twilet għax kont fqir. Għax hekk jaħsbu ħafna. Mhux vera jaħsbu li kont fqir Ġesu. Ġesu ma kienx fqir. Ara s-siblix passaċ wieħed fil-Bibja. Isimgħuni. Allura xtejt, allura dak huwa l-onur. Issa, aħna tkellimna fuq l-era. L-era tfisser li inti tistrippja l-nur minn dak li jkun. L-era iġġibu arwin dak li jkun. Meta inti kollok l-era tiegħek mikxufa, tfisser li xi ħadd li lek iddiżonorak. Issa taf aħna kif iddiżonoraw l-aħwa, taf kif iddiżonora pastor, taf kif iddiżonora ministru tal-mulej, billi tiggossipja kontra tiegħu. Billi tiggossipja. Għaliex x'għamel ħamra l-misieru.
Min flok għattilu, mar jifrixa mal-knisja kollha. Kapix? U mela għodu attenti, għax dan huwa wkoll għandu xaqsam mal-gossip issa. Għax il-bniedem li jiggossipja jiddizonora, qed iġib jikxef, qed iġib arwin, u iġib saħta fuq nifsu, u qed iġi riskja ġudizzju u dannazzjoni fuq ħajtu. Il-kelma gossip fiha nfisha tiġà tfisser li xi ħadd qed ifesfes fil-widnej informazzjoni li suppost kellha tkun moħbija. Informazzjoni kellha tkun suppost moħbija. Alla dak il-persuna li jkun iggossipja qed jgħidu li inti qed timxi fid-dużunur. Mamma mia. Il-bniedem li jiggossipja, il-bniedem li jfesfes, huwa dak il-bniedem bħal ħam li jikxef l-era ta' ħuħ, li jikxef l-era ta' oħtu, li jikxef l-era ta' ommu, li jikxef l-era ta' missieru. Għalhekk il-Bibja tgħid għodu attenti għax id-dnub tal-gossiping waħdu, jaħdak waħdu, jista' jwaslek fl-infern. Kont taf inta? Kważi ħanejdilkom erezija, ħataħsbu li hija erezija. Issa kull dnub huwa ħażin tajjeb u wifqu milli tkunu maħkuma minn kwalinkwa dnub. Imma ħandikom eżempju. Mela għandna raġel da waqaf tentazzjoni u ra pornografija. Għandna raġel waqaf tentazzjoni u mar jifrex xma ta' gossip kontra tiegħi. Lin wieħed din iktar. Mhumiex l-istess aħwa. Dan għamlu waħdu. Id-dnub. Alright, għamlu qoddim Alla u jrid jindem minnu. Xek ma jindimx minnu jista' jintilef gow. Da d-dnub ma għamlux waħdu. Da d-dnub firxu u issa għandu saħtwa jissegwieħ tul ħajtu. Mux tab xej sibx kristjani jgħidulek, ma nistax nieħu ruħ. Ġili saqsejk li nifsek għaliex. Inti timxi fu nur. Tonoraħ il-Alla. Skużi ta' ma jien qed nipritkaw la jien qed nital qed nallimkom bil-grazzja tal-Alla ippermettuli. Il-passer tiegħek tonaraħ. Lil-mara tal-passer li tiġi omok spirituali, tonaraħ. Mhux f'din il-knisja kollha, fil-knisja kollha tad-dinja. Meta jiġi raġel tal-Alla, kif titrattaħ? You despise him. Smajt xi ħaġa fuq, ejja ngħidu lil kulħadd. Is that how you do it? Mbagħad titilbarka tal-Alla ftakar inti fik. Ftakar li inti trid il-glorja tal-Alla fuqek. U għala tgħidlek, can't touch this. Għodu attenti jaħwa. Fl-Skrittura xejdina fl-ewwel Pietru kapitlu 5 vers 5 kunu mela imlibsa bl-umiltà u la ssibx lilek innifsek tiggossipja, la ssibx lilek innifsek tipprova tfarrak, la ssibx lilek innifsek la tkunx misjub quddiem Alla li inti xi ħadd tipprova tifresh u tikxef l-era għax apparti d-dannu li tista' tagħmel inti wkoll qed tistiden saħta fuq rasek once li tgħid li jiena born again Christian. 100%. Aħwa, ejja nkunu knisja. Bħalma tgħid l-Iskrittura, għandek xi ħaġa kontra ħuk, mur kelmu. Ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, mur kelmu. Jew oħt. Birek. Għati grazzja. Aħfer. Ħalli fidej il-mulej. Min jagħmelek id-deni? Birku. Tlop għalija. Tifrix valenu. Tipprovax tikxef. Number 1, dak li inti tikxef, tinsix li hemm il-kuntest tal-interpretazzjoni kif qed taħseb inti, mhux bil-fors dak li qed tgħid int u hekk. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek li mħabba x'tagħmel. Tatti.
il-gburija tikxif. 1 Peter chapter 1 verse 8. Love covers a multitude of sins. Mux qed ngħidlek isma' passer jaqgħu hemm bagħmel xi ħaġa intu qed tipprova tippretika fuq kien nifsek jaqgħu. Number 1 ma għamilt xejn. U li kieku għamilt dar kollu li prittkajt, kollu tipprattika int. Għax huwa l-Bibja mhux Gordon ġo maġi. Qed tifhmu? Għax dan qed nipprittika lilkom huwa xi ħaġa li nipprattika jien. Huwa xi ħaġa li nipprattika jien. Dat ngħidu għaliex għax Alla qed jgħallem lill-Knisja tiegħu fuq l-onur. Biex il-dar tal-Alla tkun mimlija bil-glorja. Għax fejn m'hemmx nur, żgur m'hemmx il-glorja. Amen. Alleluja, ejja nitolbu aħwa. U jekk inti dejli issa sew passer jiena tiġa fattarta ta'. Mela ħalli ngħidlek ġbejn. Għal min fattara, tgħidli jiena kon dak li kxift l-era ta' ħija, kxift l-era ta' tzija, u ta' passer u whatever. Indem malla 1, 2, indem ma dak li inti tmor tfesfes fuq u tikxef l-era tiegħu jew tagħha. 3, mur sib il-dawk kollha li inti kxift l-era ta' dak li kien magħhom. U indem għax niddikjaralek fi Ġesus Kristu fuq l-awtorità tal-kelma tal-Alla m'intix ħatieħu ruħ. U fl-esperjenza tiegħi dawk li għadhom hekk u għamlu hekk sallu mir-ġurnata ma jistax jieħdu ruħ. Bis-serjetà ngħidilkom bl-akbar serjetà ngħidlek. Alla aħna ngħixu fil-grazzja. Imma aħna rridu ngħixu bil-beża tal-Alla ta'. Ejja nitolbu eżatt aħwa. Poġġu bil-qeda fejn intom, kulħadd jitlob miegħi. Taqbadx u taġġilx għax jista' jkun dak li inti taħseb qed tara int mhuwiex kif qed tara int. Bħalma jgħid il-proverbju bl-Ingliż. There's 2 sides to every story. Għalhekk imxi bl-unur, imxi bil-rispett, imxi bil-imħabba u dan tagħmlu jekk inti tkun umli. Amen? Ejn nitolbu flimkien. Missier Qaddis. Illum niġu hawnhekk flimkien bħala familja ta' River of Love. U fejn aħna nqasnik bħala familja? Aħfrilna mulej. Jekk xi darba missejna xi wieħed jew uħud mill-midluka tiegħek li inti ħabbejt daqskemm tħobb lilna. Aħfrilna mulej. U aħsilna bid-demm mażiż tiegħek. Inti qed tgħallem il dan il-poplu kif ikun poplu jimxi fl-unur tiegħek. Għax aħna mxenqin għall-glorja tiegħek mulej. Mhux għax x'jaħseb il-bniedem, imma x'għandek ippreparat għalija int. Mulej fejn qastek jien aħfilli. Jekk jien ikkontribwixxejt biex nikxef xi era ta' ħija jew oħti jew xi ministru tal-Alla u kontribwixxejt biex niggossipjaw, nfesfes u nħammeġ, aħfilli mulej. Għax meta għamiltek żgur ma onorajtx lilek u lanqas il dawk li inti onorajt. Aħfilli missier. Għax bħalma jien nixtieq il-maħfra minnek, hekk ukoll jien naħfer lil min weġġa' lili u mulej għandi bżonn il-maħfra tiegħek. U aħfilli fejn ma mxejtx bil-maħfra li ħadd ieħu. U fdajt lilek fis-sitwazzjoni. Ġesu, ħeġġeġ fija individwalment, fina bħala familja, ħeġġeġ in-nar tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għallna nħobbu dak li toħobbin, għallna nobodu dak li tobotin, għallimni nonora dak li huwa prezzjuż ta' unur għalik mulej. Abba missier, kompli għallimna, ħalli din id-dar tintela bil-glorja tiegħek mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu għollu dejkom mulej.
Abba missier għallimna mulej. Kompli għallimna mulej. Kompli għallimna Spiritu Santu. Mulej s-saltna tijak tonora bl-unur mulej. S-saltna tijak tonora bl-unur. S-saltna ta' s-sema hija unur. Irrilaxxa l-unur, l-spiritu tal-unur tijak fuq kull persuna mulej. Fil-knisja tijak ta' Malta Għawdex, daw kolla li jsejħu ismek. ħatkun il-knisja tijak vera. Timxi fil-revelazzjoni tal-unur mulej. Aħfer il-knisja tijak. Aħfer il-poplu tijak. Speċjalment dawk li jsejħu ismek imma bemilhom id-diżonorawk pubblikament. Ġessu, aħsilna bid-dem prezzjuż tiegħek. Kun inti s-sid verament, kun inti l-mulej verament. Min attakkana, min ajjarna, min insulentana, naħfrulu, naħfrulhom u nberkuhom mulej. U ħenna li mulej. Hallelujah, hallelujah. Il-YouTube audience, God bless you. Narawkom dan il-weekend, jekk intom qed taraw dal fuq il-YouTube, please, ejjew dal-weekend għax għandi messaġġ powerful fuq l-unur u l-mirakli, hallelujah. You're going to be blessed. But let's all stand, hallelujah. Let's all stand.